Meta ġimatilu kien iffaċċat mistoqsijiet dwar x'se jagħmel bis-segretarju parlamentari Rosjen Kutajar wara li rapporti fil-medja kixfu kif hi allegatament irċevit eluf ta' euro f'senserija fuq proprjetà li rid jixtri Jorgen Fenech, dakinhar il-Prim Ministru Robert Abela kien qalilna li kien se jistenna ir-rapport tal-Kummissarju għall-Standards qabel ma jieħu passi. Iżda llum wara li ħareġ rapport ieħor tal-Kummissarju iżda fuq każ differenti, Robert Abela baqa' totalment siket. Anzi, il-Prim Ministru qed jażel li jaħrab lill-midja. Kien jumejn ilu meta l-Kummissarju għall-Standards sab li l-Ministru Carmelo Abela kien kiser l-etika meta għamel użu ħażin minn fondi pubbliċi fejn uża ma' 7,000 euro għal riklami personali minflok biex iwassal informazzjoni sewja lill-pubbliku. Imma sal-lum il-Ministru Carmelo Abela mhux lest iġor responsabilità ta' dak li jagħmel jew tal-anqas li jammetti li aġixxa b'mod inaċċettabbli. U qed jgħid li se jistenna li dan ir-rapport imur quddiem il-Kumitat Parlamentari kif in il-prassi. Kif il-laqa titlesta għandi ħafna xi ngħid u nagħmel kummenti tiegħi wara dik il-laqa. Grazzi. Se ġor responsabilità qed tgħid. Ġew ġibtek. Ma' Net News il-Ministru baqa' jinsisti li huwa għandu xi jgħid dwar dan il-każ. F'turija ċara li minkejja r-rapport b'saħħtu li jagħmel George Hisler, il-Ministru lanqasu lest li jammetti l-iżball aħseb wara kemm se jġor ir-responsabilità tiegħu. Jien għandi ħafna xi ngħid u ħanistenna li l-proċess jitlesta u bil-libertà kollha ser ngħid dak li għandi ngħid. Il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler kien ċar meta ddikjara li l-kampanja ta' reklamar li swit aktar minn 7,000 euro saret bit-tir evidenti li tippromuovi lill-Ministru. Iżda għal Carmelo Abela jidher li m'hemmx lok li tinġar responsabilità politika. Dwar tal-Kummissarju tal-Standards mhux ġar responsabilità. Kristina Majra għal Net News mill-Belt Valletta.